F'dan il-blog din il-ġimgħa ma nistax ma nikkummentax dwar il-każijiet traġiċi li kien hawnna dan l-aħħar fuq il-problema tas-cyberbullying. Naħseb illi dan huwa forma oħra ta' faqar u abbuż li jrid jiġi indirizzat. Naqbel li għandhom ikunu regolati ċertu waqsma bħal huma l-għalliema, imma fl-istess ħin naqbel li għandha ssir kampanja ta' responsabilità għall-użu aħjar tal-internet. Irridu nifmu li l-użu tat-teknoloġija huwa tajjeb, imma dan irridu nafu nużawh bil-aqal u mod sigur għalhekk. Naqbel li l-akbar għodda biex tiġilha din il-problema hija l-edukazzjoni li trid tingħata mhux biss lit-tfal, iżda lill-ġenituri wkoll fil-waqt li l-istat irid ikun armat biżejjed biex joffri l-counseling kollu neċessarju. U fil-ħin, semi fil-Parlament Ewropew issa jrid jikkumplementa dak tal-Gvern Malti fuq din il-kwistjoni. Billi fost l-oħrajn nitlob lill-Kummissjoni Ewropea ħalli tippromovi strumenti ġodda biex tikkumbatti is-cyberbullying. Fosthom għajnuna fil-pront online lil dawk il-vittmi li nqabdu f'xibka ta' cyberbullying.